it-taħriġ għal maratona tal-volleyball ilu li beda mill-aħħar ta' Mejju. Is-70 parteċipant jitħarġu 3 darbit fil-ġimgħa u jkollhom 2 sessjonijiet intensivi ta' taħriġ. L-ewwel taħriġ intensiv sar aktar kmieni f'Ġunju u kien ta' 12 siegħa kontinwi. It-tieni taħriġ intensiv ta' 24 siegħa mfila se jsir fl-aħħar tmiem il-ġimgħa tax-xahar. U wara, mis-70 parteċipant jintgħażlu l-40 plejer li se jilagħbu għal 53 siegħa fil-maratona, kif spjega d-direttur tekniku Chris Croker. Hemm l-isfida li hija ovvja s-sħana tax-xemx li nibqgħu attivi u nibqgħu għaddejjin kemm jista' jkun, però anke challenge ta' bil-lejl. Bil-lejl ta' għalejja tibda niżla ħafna nida, importanti li nibqgħu għaddejjin nilagħbu u jiġri x'jiġri. Hemm challenges li huma fiżiċi u hemm challenges ukoll li huma mentali importanti wkoll. TVM News tkellem mal iżgħar parteċipanta li daħlet għal din l-isfida l-ewwel darba, Antonja Ċappara li għandha 15-il sena. Jien nilgħab fil-volleyball 5 snin u il-maratona ta' Dar tal-Providenza dejjem kont insegwija u jiena missiġġiewi wkoll, allura hija tipo Dar tal-Providenza hija qrib ħafna tiegħi u għalhekk dis-sena kont lesta mill-eżamijiet u ddeċidejt li nipprova nieħu ċans u nipparteċipa f'din il-maratona. Tkellimna wkoll mal-aktar parteċipanta li ilha tieħu sehem fil-maratona tal-volleyball. Meta għamlet l-ewwel maratona kellha biss 13-il sena. Jiena għamilt l-ewwel maratona kienet it-tieni waħda li qatt saret, Rabat. Konna nilgħab mal-Kerigma, dak iż-żmien Kerigma kien jorganizzawha u t-tim tiegħi kollha deċidejna li nitlu nipprovawha. U mbagħad ma nafx bil-Malti kif I got hooked isek għax I love volleyball nħobbu ħafna minn dejjem, nħobb inkun ma' kumpanija tajba u mor għalan tajjeb li hu tad-Dar ta' Providenza. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza, Father Martin Mikallef, qal li b'din il-maratona iridu wkoll jinkoraġġixxu l-isports u biex aktar nies jinvolvu ruhom fil-volontarjat. Kollna madwar 200 persuna li se jkunu qed jgħinu b'mod volontarju f'din l-attività u għalhekk qed ninkoraġġixxu permezz din l-attività il-volontarjat. Barra minn hekk il-messaġġ ukoll prinċipali li rridu nwasslu huwa li l-persuni b'diżabilità jistħoqilhom rispett u dinjità u li ma nagħmlux diskriminazzjonijiet konxi jew inkonxi kontra tagħhom biex bekk ikunu jistgħu jkunu sħab indaqs fis-soċjetà tagħna. Id-Dar tal-Providenza twaqfet fl-1965 u llum toffri servizzi residenzjali lil 115 persuna b'diżabilità fir-residenzi ta' Siġġiewi, il-Qawra, iż-Żurrieq u Birkirkara. Id-Dar tal-Providenza għandha bżonn aktar minn 7 miljun euro fis-sena biex topera.